F'ħidma matul il-lejl f'Paċeville, il-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga arrestaw 31 persuna li kellhom fil-pussess tagħhom pilloli ta' droga. L-età tal-persuni arrestati li mistennija jitresqu l-qorti fil-jiem illi ġejjin dvarja bejn 17 u 38 sena. 5 mill-persuni arrestati qed jiġu investigati wkoll dwar traffikar ta' droga. F'kummenti li tal il-One News, il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit qal li l-Pulizija qed tiġġieled b'kull mezz possibbli id-droga f'pajjiżna kif jixed in-numru ta' persuni li ġew arrestati matul il-lejl. Rajna aħna bħala korp diskutejna li kien opportunu fil-fatt ir-riżultati huma ċari illi noħorġu b'ċerta saħħa nagħmlu x-xogħol tagħna bl-inqas inkonvenjent għal kulħadd, però bl-iktar riżultati pożittivi li effettivament jirriżulta anke minn numru ta' arresti illi kellna. U fi stqarrija l-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali qal li nqabad pakkett ta' droga fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-pakkett li twaddab mitri għall-ground tal-istess faċilità korrettiva instab fil-ground waqt ronda imwaħħal ma' ġebla bit-tejp. Is-sejba saret fl-ewwel tas-sena l-ħabta tal-11 ta' filgħodu. L-ewwel indikazzjonijiet juru li fil-pakkett kien hemm mal-5 grammi ta' droga li aktarx hija eroina. Fuq il-post marru l-Pulizija tad-Distrett immexxija mill-Ispettur Spiridjone Zammit u nfetħet ukoll inkjesta maġisterjali. Bħala parti mill-investigazzjonijiet qed jiġu eżaminati wkoll filmati tal-kameras li jdawru l-faċilità korrettiva illi żdiedu wara investimenti li sar.